Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan minn Ġwanni l-Battista. Nitolbuk mulej Ġesu sabiex il-kol kemm aħna niġġeddu fid-don tal-mumudija li rċevejna meta konna trabi. Għatina grazzja mulej li bħala nsar adulti inġeddu dan is-sagrament, inġeddu l-iva tagħna lilek. Mulej għamel li aħna nkunu kollha kemm aħna tiegħek. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrilna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu wettaq l-ewwel miraklu tiegħu fit-tiġ ta' Kana. Mulej Ġesu, kien f'kuntest ta' żwieġ ta' familja, ta' festa, li inti urejtna minn int. Nitolbuk sabiex il-familji tagħna, iż-żwieġ ikun il-mument fejn ħafna persuni jiltaqgħu miegħek, jiskopru minn inti fil-verità. Nikkonsagrawlek mulej il-familji tagħna u żwiġijiet kollha.
u namlu dan bl-interċessjoni Tomna Marija li tibqa' tfakkarna għamlu dak li jgħidilkomu. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, iqbal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talbtana, Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu ħareġ Ċiprit kassaltna talla u ssejħa l-konverżjoni. Nitolbuk mulej Ġesu l-grazzja li aħna nieħdu bis-serjetà din is-sejħa tiegħek li qed tagħmlilna issa f'dal-ħin biex aħna nikkonvertu. Jiġifieri li aħna nwieġbu għall-imħabba tiegħek. Nitolbu lilek Marija, għamel minna wkoll strumenti sabiex aħna nxandru dan il-messaġġ ta' konverżjoni lill-familji tagħna u daw kollha li ibnek Ġesu il-laqqana magħhom. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, iqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu għaffrilna dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl, meta Ġesu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Aziz mulej kien f'mument ta' talb fuq it-Tabor meta inti tbiddilt quddiem Pietru, Ġagu u Ġwanni. Għatina grazzja mulej li aħna bħala familja ninġabru biex nitolbu ħalli hemmhekk nesperjenzaw lilek li turina lilek innifsek minn int. Nidu le grazzi mulej ta' dil-grazzja li inti żgur sejjer tagħtina. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija fl-aħħar ċena. Mulej Ġesu għatina l-grazzja nitolbuk li fil-familji tagħna, fil-parroċċi tagħna, fl-qdiet u l-movimenti tagħna. Niskopru mill-ġdid il-qawwa u s-sbuħija taċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Dik ta' kuljum iżda b'mod partikolari iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddies tal-Ħadd. Birek Mulej Ġesu il-parroċċi tagħna kollha b'tiġdid spiritwali fiċ-ċelebrazzjoni u biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa ta' nhar ta' Ħadd. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, ejja Spiritu tal-Alla Spiritu tal-Alla veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj. Missirna li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu twilet għalina rrid tkun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik lilek ingħidu għaliex aħna trufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nikbu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Tolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnobietna bħalma naħfru lil minuħa għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnobietna bħalma naħfru lil minuħa għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ tal-ejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruħu fis-slim. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ tal-ejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruħu fis-slim. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ tal-ejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruħu fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa it-talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenn għalina. Spirtu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-Grazzja talla. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq
l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kowba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tar-rużarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familji, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennhom qazzhom Alla, twarab x'talbna fil-tiġijietna, iżda ħlisna dejjem minn kull periklu u xebba glorjuża u imbierka. Nitolbu. O Alla, li liben il-waħdini tiegħek għallanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem bil-mowt il-qawmin tiegħu, għatina nitolbuk li aħna u naħsbu fil-misteri ta' Rużarju Mqaddes tal-Verġni Marija, nimxu fuq kull ma fihom u naqalaw kull ma jwedu bi Kristu Sidna. amen, Il-mulej ma'kom, u miegħek ukoll, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. amen.